Andreas Lubitz, wieħed minn żewġ bdoti tal-ajruplan tal-linja tal-ajru Germanwings li ġarraf nhar it-tlieta, sakkar lil bdot ieħor barra mill-kabina. B'hekk qed jirriżulta li Lubitz, Ġermaniż ta' 28 sena, waqqa l-ajruplan intenzjonalment. Fil-fatt, fl-10 minuti qabel ma ġarraf l-ajruplan, Lubitz m'għamel ebda komunikazzjoni. Dan irriżulta mill-ewwel evidenza li ħarġet permezz tal-voice recorder. Fir-recording jinstema' ċar li l-bdott ieħor beda jsabbat b'saħħtu fuq il-bib biex jipprova jidħol. Ir-recording juri wkoll li għal-bidu l-konverzazzjoni bejn iż-żewġ bdoti bdiet b'mod normali. Iżda mbagħad l-istess recording jindika li wieħed mill-bdoti ħalla postu u ma setax jidħol lura. Dan kollu konfermah il-prosekutur Franċiż minn Marsilja nkarigat mill-investigazzjoni, Bryce Robin. Robin qal li għadha mhix magħrufa r-raġuni għaliex il-pilota għamel li għamel, iżda jidher li l-pjan tiegħu kien li jeqret l-ajruplan. Qal ukoll li m'hemmx indikazzjonijiet li dan kien attakk terroristiku jew li Lubitz kellu rabtiet estremisti. Il-prosekutur Franċiż qal ukoll li membri tal-kontroll tat-traffiku tal-ajru pruvaw jagħmlu kuntatt mal-ajruplan kemm il-darba, iżda kien ikollu għal xejn. Intant il-kap eżekuttiv tal-Lufthansa qal li l-pilota Ġermaniż kien wieħed kwalifikat u li għadda mill-istess taħriġ intensiv li jgħaddi minnu kull pilota biex jikseb il-liċenzja tiegħu. Mill-voice recorder jinstema' ċar ukoll it-twerżiq tal-passiġġieri, mumenti qabel ma ġarraf l-ajruplan.